a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-isem tal-Misseru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu l-ħtijiet tagħna nindmu minnhom ħalli nippreparaw ruħna aħjar għal dawn il-mister qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bil-għamil u bil-ħallej dmirjeti. ħtijatijaj bl-akbar ħtijatijaj għalek nitlob li Mazza Marjadja Verġni l-anġlu l-għaddistin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħen għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Netolbu. Mulej Alla tagħna, għatina li nqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu lil kulħadd b'imħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Samuel. F'dak iż-żmien Absalom sab ruħu wiċċ imwiċċ mal-qaddejja ta' David. Absalom kien riekeb fuq il-bal u l-bal għadda minn taħt il-frijej ta' balluta kbira. Ras Absalom tħabblet mal-balluta u baqa' mdendel bejn sema u art. Fil-waqt li l-bal li kien taħtu baqa' għaddej. Kien hemm raġel li raħ u mar jarraf dan lil Ġowab. Qallu, ara, rajt lil Absalom imdendel ma' balluta. U Ġowab qabad 3 vleġeġ f'idejh u mar waħħalhom f'qalb Absalom li kien għadu ħaj f'nofs il-balluta. U Ġowab qal lil Kusi, murejt lis-sultan kull ma rajt. David kien bil-qiegħda bejn iż-żewġ bibien. L-assis tala fuq is-saqaf tal-bib li kien hemm fuq is-sur u beda jħares. U malli dan lemaħ raġel riesaq jiġri waħdu, l-assis beda jgħajjat u mar jarraf lis-sultan b'dan. U s-sultan qallu, jekk kien huwa waħdu aħbar tajba għandu fuq fommu. Is-sultan qallu, mur fil-ġenb u oqgħod hemm. Dak mar fil-ġenb
u qatt hemm jistenna. U ara, wasal il-Kusi u qal: aħbarijiet tajba hemm għal Sidi s-Sultan. Il-mulej illum għamel ħaq miegħek kontra dawk kollha li qamu għalik. U s-Sultan staqsa lill-Kusi: Absalom it-tifel jinsab tajjeb? Il-Kusi wieġeb: ħalli jiġrilhom bħal dak iż-żagħżugħ l-edewwa ta' Sidi s-Sultan u kull min iqum għalik biex jagħmillek id-deni. Imbagħad is-Sultan qabditu roda, tala fil-kamra ta' fuq il-bib u hemm beda jibki u jgħajjad: Ibni Absalom, ibni, ibni Absalom, mhux li mitjien minn flokok, Absalom ibni, ibni. U ħabbru lil Ġowab: ara, is-Sultan qiegħed jibki u jitniet minħabba Absalom. U r-rebħa ta' dakinhar inbidlet f'niket għall-eżerċitu kollu, għaliex dakinhar l-eżerċitu sama min jgħid: is-Sultan hu molli minħabba ibnu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Atini widen mulej u weġibni. Atini widen mulej u weġibni. Atini widen mulej u weġibni. Għaliex jiena msejken u fqajjar. Ħares li ħajti għax jiena twajjeb. Salva l-qaddej tiegħek għax fik jittama. Atini widen mulej u weġibni. Int Alla tiegħi ħenna lija, Sidi, għax lilek ngħajjat il-ħin kollu. Ferraħ ruħ il-qaddej tiegħek, għax lejk, Sidi, jiena nerfa' ruħi. Atini widen mulej u weġibni. Għax int, Sidi, twajjeb u taħfer, kollok tiba għal kum min nisejjaħlek. Għati widen mulej għat-talba tiegħi, isma' l-leħen tal-ilfiq tiegħi. Atini widen mulej u weġibni. Kristu rafa' fuqu id-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, wara li Ġesu reġa' qasam bid-dajsa għax-xatt ieħor, waqt li kien ħdejn il-baħar, inġabret madwaru kotra kbira ta' nies. U ġie wieħed mill-kapijiet tas-sinagoga jismu Ġajru. Dan malli rah inxteħed f'riġlejh u talbu ħafna u qallu: binti żgħira waslet fl-aħħar, ejja qiegħed idejk fuqha, ħalli tfiq u tgħix. U Ġesu telaq miegħu b'kotra kbira miexja warajh, kulħadd iross fuqu. U kien hemm mara li kien ilha 12 sena sħaħ tbati bit-tnixxija tad-demm. Kienet batit wisq ħafna taħt ħafna tobba u nefqet kull ma kellha. U mhux biss ma swiela xejn, imma talli marret għall-ar. Meta semmet b'Ġesu, ġiet qalb il-folla, resqet minn warajh u messitlu il-mantar. Għax qalet: jekk immiss imqar il-mantar tiegħu inkun imfejqa. F'daqqa waħda it-tnixxija tad-demm waqfitilha u ġewwa fiha ħasset li kienet fieqet mill-mart tagħha. Ġesu minnu fih intebaħ bil-qawwa li ħarġet minnu u dar lejn il-kotra u staqsa: min messli il-mantar? Id-disċipli tiegħu qalulu: qiegħed tara dawn in-nies kollha irossu madwarek u tistaqsi min messni? U beda jħares madwaru biex jara jilmaħx lil dik li kienet għamlet dan. Imbagħad il-mara tirtod bil-biża'
għax għarfet x'kien ġrala, resqet, inxtaħtet f'riġlejh u stqarritlu s-sewwa kollu. Għalila binti, il-fidi tiegħek fejqitek, mur bislim u kun imfejqa mill-marda tiegħek. Kif kien għadu jitkellem, waslu xi wħud mid-dar tal-kap tas-sinagoga u lil dan qalulu bintek mietet. Għalfejn tħabtu iżjed li mallim. Iżda Ġesu sema x'kienu qegħdin jgħidu u qal lill-kap tas-sinagoga tibżax bis-sinti emmen. U ma ħalla lil ħadd imur miegħu ħlief lil Pietru, lil Ġagbu u l-Ġwanni u Ġagbu. Waslu d-dar tal-kap tas-sinagoga u ras torbju sħiħ u nies jibku u jixru. Daħalu qalilhom dan l-istorbju kollu dan il-biki għalfejn. It-tfajla mhijiex mejta imma rieqda u qabdu jiddieħqu bih. Immu keċċihom il-koll il-barra, ħamjaw lil missier it-tfajla u lill-omma u lil dawk li kienu miegħu u daħal fejn kienet it-tfajla. Qabdilha ida u qalilha talita jiġifieri t-tfajla hija ngħidlek Minnu fih it-tfajla qamet u qabdet timxi għax kellha 12 sena. U baqgħu mibluwejn bil-għaġeb u hu wissihom bis-sħiħ biex dan ma jkun jaf bih ħadd u qalilhom jagħtuha tiekol. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ħuti, hawnhekk għandna fl-Evanġelju tal-lum, l-Evanġelista jibqa' jenfasizza illi Ġesu huwa Alla. U allura met il-kelma tiegħu mhix kelma illi qed iwassal messaġġ ta' xi ħadd ieħor, imma il-kelma tiegħu hija tiegħu. Qed iwassalha b'awtorità għax hu Alla. U allura quddiem il-kelma tiegħu ħuti eżiż. Il-kelma ta' Ġesu m'għandniex noħduha jisu għandna xi opinjoni oħra mingħand xi ħadd ieħor, ħanara naqra x'inhu jgħid Ġesu, ħanara naqra x'inhu ma jgħidu l-oħrajn. U mbagħad nipprova nażel jew naqqad ħaġa oħra. Mhuwiex dan il-każ. Il-kelma ta' Ġesu hija kmant. Huwa veru li l-kelma kmant ta' fiġġibilna sentimenti illi mhux dejjem jogħġbuna għaliex. Għax il-bnedmin meta jkellmuna b'awtorità ħafna drabi jkellmuna biex ikunu jistgħu ikollhom il-kmant fuqna. Imma Ġesu mhux hekk. Il-kelma ta' Ġesu, il-kmant ta' Ġesu, l-awtorità ta' Ġesu teħlisna. Bħalma għall-kelma tiegħu ħeles rajni għall-bieraħ u l-bieraħ tlula, ħeles lill-mxajtan mix-xetan, hawnhekk qiegħed jeħles lil din il-mara li kienet ilha 12 sena idbati, lil tifla ta' Ġajru illi ta' reġa' il-ħajja u hekk jeħlisna bil-kelma tiegħu. Jeħlisna kemm materjalment, kemm fiżikament u anke spiritwalment. Ħuti eżiż, ejjew irresqu t-talb tagħna lill-mulej li jismana u nitolbuh illi litteralment noqogħdu għall-kelma tiegħu. Nitolbu. Ismana. Maħna nitolbuk mulej. Għamel mulej li aħna nwasslu l-kelma tiegħek lill-oħrajn bħala kelma li aħna diġà qegħdin nemmnu fiha. Ħalli bekk huma jkunu jistgħu huma wkoll jisimgħu il-kelma tiegħu u jagħmluha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għall-morda kollha. U nitolbu wkoll b'mod speċjali għal dawk li jduru bihom u jieħdu ħsiebhom. Ismana. Maħna nitolbuk mulej. Nitolbu għal-mejtin ħutna biex inti mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa mulej dawn it-talbiet illi qegħdin irresqulek. U nebbaħna x'għandna nitolbuk biex bekk nitolbuk dak li verament għandna bżonn biex nagħmlu r-rieda tiegħek u naqduk u nservuk u nħobbuk. U dan nagħmluh
بكريستو سيدنا. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fuq l-artal tiegħek mulej, aħna l-qaddejja tiegħek qedna l-offerti tagħna. Fil-ħniena tiegħek ilqaħħom u għamilhom is-sagrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla għedha. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbu b'dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien senata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tali disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk.
ċokontana nitolbu li l-Spiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiebek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk, għatilna wkoll il-wert tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzhom mala Marija, ma' San Ġużepp mal-Apostli, ma' San Ġorġ Freka u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li testa' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna ndubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħħalniex tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew tamaw lena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltana għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, int qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna. Għamel nitolbuk li bdillajnuna s-salvazzjoni tagħna, nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Paċi għal dal-aħħar sena u nofs ħadmet fuq dan rapport li jismu Ejja Culture. Bih provajna nifhmu ftit iktar x'inhu huma l-fatturi soċjoekonomiċi, legali, politiċi li waslu għal sitwazzjoni fejn numru ta' imwiet u numru ta' inċidenti jsiru ta' kull sena fuq siti ta' kostruzzjoni. Fil-fatt bejn l-2019 u l-2022 kellna 25 ħaddiem li tilfu ħajjithom fuq siti ta' kostruzzjoni. Tkellimna ma' il-fuq minn 40 ħaddiem, kontrattur, professjonisti biex wasalna għal numru ta' rakkomandazzjonijiet fuq kif nistgħu aħna ntejbu s-sitwazzjoni ta' sigurtà fuq dawn is-siti ta' kostruzzjoni. Fosthom insemmu sitwazzjoni tal-ħaddiema barranin, dawn istgħu mal-fuq minn 50% tal-ħaddiema totali f'dan is-settur. U dawn jaffaċċaw numru ta' sitwazzjonijiet partikolari, il-biża' li tilfu xogħolhom, il-biża' li jekk jiġri dan jkunu deportati. Allura jinsabu fil-qiegħ jisu tal-piramida ta' prekarjetà. Allura hemm bżonn nempowerjahom, hemm bżonn nagħtuhom iktar drittijiet, hemm bżonn nirrevedu anke ċertu liġijiet li waslu biex dawn il-ħaddiema jgħixu fil-biża' u minħabba li jgħixu fil-biża' ma jrisqux quddiem l-awtoritajiet kompetenti l-ilmenti tagħhom meta tinkiser il-liġi tal-Health and Safety. Kommissjoni Ġustizzja u Paċi, entità tal-Knisja f'Malta, għamlet dan l-istudju li hu studju importanti ħafna għaliex imiss anki realtà
li għexna u qed ngħixu f'Malta, fis-soċjetà Maltija. U għalhekk b'dan l-istudju qed tindirizza anki dan id-dnub soċjali, anki tmexxi l qudiem dawk il-valuri importanti li aħna nsibu fl-Evanġelju, anki l-valuri tal-ġustizzja, tal-kompassjoni, tal-rispett lejn il-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. U kontribut li qed tagħti l-Knisja f'Malta, anki l-soċjetà Maltija kollha, u t-tama tagħna huwa li dal-kontribut iservi biex aħna anki nimxu anki mal-rakkomandazzjonijiet li qed jagħmel dan l-istudju dejjem biex intejbu il-ħajja fis-soċjetà Maltija. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ħlesenna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna li kisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna. Eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiti taqdess ismek, tiġi saltnatek ikoll li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għalmu lejmek, imbirka int wassi nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għalmu lejmek, imbirka int wassi nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għalmu lejmek, imbirka int wassi nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għalmu lejmek, imbirka int wassi nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għalmu lejmek, imbirka int wassi nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għalmu lejmek, imbirka int wassi nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għalmu lejmek, imbirka int wassi nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għalmu lejmek, imbirka int wassi nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għalmu lejmek, imbirka int wassi nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għalmu lejmek, imbirka int wassi nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalhekk isma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiti taqdess ismek, tiġi saltnatek ikoll li trid int kif is-semek da fl-art.
خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. سليم عليك مريم بالجراتيا مليا الملائمك امبير كانت وسط النساء امبيرك الفروت جوفتياك جاسو Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك مريم بالجراتيا مليا الملائمك امبير كانت وسط النساء امبيرك الفروت جوفتياك جاسو Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك مريم بالجراتيا مليا الملائمك امبير كانت وسط النساء امبيرك الفروت جوفتياك جاسو Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك مريم بالجراتيا مليا الملائمك امبير كانت وسط النساء امبيرك الفروت جوفتياك جاسو Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك مريم بالجراتيا مليا الملائمك امبير كانت وسط النساء امبيرك الفروت جوفتياك جاسو Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك مريم بالجراتيا مليا الملائمك امبير كانت وسط النساء امبيرك الفروت جوفتياك جاسو Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك مريم بالجراتيا مليا الملائمك امبير كانت وسط النساء امبيرك الفروت جوفتياك جاسو Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك مريم بالجراتيا مليا الملائمك امبير كانت وسط النساء امبيرك الفروت جوفتياك جاسو Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك مريم بالجراتيا مليا الملائمك امبير كانت وسط النساء امبيرك الفروت جوفتياك جاسو Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك مريم بالجراتيا مليا الملائمك امبير كانت وسط النساء امبيرك الفروت جوفتياك جاسو Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria للمسيح للابن والسبيرتو سانتو Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima urina l-inti omna lek isma t-talbtana dak li twilet għalina li tkun iben tijak bħalna. O Ġesu tijak frinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kolla, speċjalment lil-dawk li l-aktar għandhom bżon tal-ħniena tijak. It-tielet misteru, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li jinti fis-smawiti tħaddes ismek, tiġi saltnatek ikolli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. سليم عليك مريم بالجراتيا مليا الملائمك امبير كانت وسط النساء امبيرك الفروت جوفتياك جاسو Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك مريم بالجراتيا مليا الملائمك امبير كانت وسط النساء امبيرك الفروت جوفتياك جاسو Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك مريم بالجراتيا مليا الملائمك امبير كانت وسط النساء امبيرك الفروت جوفتياك جاسو Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك مريم بالجراتيا مليا الملائمك امبير كانت وسط النساء امبيرك الفروت جوفتياك جاسو Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك مريم بالجراتيا مليا الملائمك امبير كانت وسط النساء امبيرك الفروت جوفتياك جاسو Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك مريم بالجراتيا مليا الملائمك امبير كانت وسط النساء امبيرك الفروت جوفتياك جاسو Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك مريم بالجراتيا مليا الملائمك امبير كانت وسط النساء امبيرك الفروت جوفتياك جاسو Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك مريم بالجراتيا مليا الملائمك امبير كانت وسط النساء امبيرك الفروت جوفتياك جاسو Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك مريم بالجراتيا مليا الملائمك امبير كانت وسط النساء امبيرك الفروت جوفتياك جاسو
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليم عليك مريا بالجراتسيا مليا الملائميك امبير كان توصل النسام بيرك الفروتا جفتياك جسو Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria للمسير للبن والسبيرتو سانتو Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima urina ninti omna għalek isma talbtana dak li twilet għalina rrid tkun ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek urinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-ruħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li jintu fis-smawi titħaddes ismek, tiġi saltnatek ikolli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marja begrazzja li għal-mulejmek, imbir kan twossin nisam birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marja begrazzja li għal-mulejmek, imbir kan twossin nisam birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marja begrazzja li għal-mulejmek, imbir kan twossin nisam birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marja begrazzja li għal-mulejmek, imbir kan twossin nisam birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marja begrazzja li għal-mulejmek, imbir kan twossin nisam birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marja begrazzja li għal-mulejmek, imbir kan twossin nisam birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marja begrazzja li għal-mulejmek, imbir kan twossin nisam birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marja begrazzja li għal-mulejmek, imbir kan twossin nisam birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marja begrazzja li għal-mulejmek, imbir kan twossin nisam birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marja begrazzja li għal-mulejmek, imbir kan twossin nisam birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier lill-Iban u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina l-inti omna li kismat talbtana. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek frinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-ruħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li jintu fis-smawi titħaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marja begrazzja li għal-mulejmek, imbir kan twossin nisam birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marja begrazzja li għal-mulejmek, imbir kan twossin nisam birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marja begrazzja li għal-mulejmek, imbir kan twossin nisam birek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marja begrazzja li għal-mulejmek,
Imbirka ndħoss n-nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mli għal-mulajmek. Imbirka ndħoss n-nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mli għal-mulajmek. Imbirka ndħoss n-nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mli għal-mulajmek. Imbirka ndħoss n-nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mli għal-mulajmek. Imbirka ndħoss n-nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mli għal-mulajmek. Imbirka ndħoss n-nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mli għal-mulajmek. Imbirka ndħoss n-nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben, l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina l-inti omna li kismat tal-btana. Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek frinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġena l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima għalik Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewa u tamatana. Slima għalik li l-kinajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibku nolfu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li jintu fis-smawiti taqaddas ismek, tiġi salt natek kull li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dobietna bħala ma naħfru lil-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mli għal-mulajmek, imbirka ndħoss n-nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddu lilhom. Jistrieħu ma fis-slim. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Xebba. Itlob għalina. Bla tebba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisqu kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisqu kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna.
Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minna l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-denja. Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-denja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-denja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa u malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddeja tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejaq ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikiel Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġarraw fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. U Maddi Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla, imbierek l-isem mqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulatu Kunċezzjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Omm, imbierek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.